Bħala parti mit-tisħiħ tal-kura primarja jinsab għaddej proċess li qed jara tmexxija tal-bereġ biex tgħaddi għand il-kunsilli lokali. Dan spjegaħ is-segretarju parlamentari għas-saħħa Chris Fern meta żar il-bereġ ta' Narb u ta' Kerċem, żewġ lokalitajiet li fihom diġà ntlaħaq il-ftehim biex it-tisbieħ tal-post isir mid-dipartiment tal-kura primarja. Il-kunsilli tal-lokal fil-fatt qegħdin nitlu f'arranġamenti biex wara li nagħmlu refurbishment tal-bereġ li rrid ngħid ilhom għal snin twal mitluqin, nkunu nistgħu jkollna ftehim fejn it-tobba u n-nurses tagħna jkunu jistgħu jżuru il-bereġ waqt li l-manutenzjoni tal-bereġ tibqa' u mbagħad kif jitmexxew jibqa' f'idej il-kunsill lokali. Id-diskussjonijiet huma mmirati biex ikun hemm titjib fis-servizzi u l-apparat tal-istess bereġ biex il-pubbliku jinqeda aħjar. Is-Sindku tal-Arb David Papaġus tkellem dwar l-importanza ta' dan il-ftehim. Nifirħu li l-gvern qed jieħu din l-inizjattiva li jgħin lill-bereġ fil-lokalitajiet għaliex dawn jistgħu jippromovu anki l-primary health li tkun inizjattiva li ngħinu lin-nies tal-lokal sabiex ikollhom għarfien aktar fuq is-saħħa. Id-dipartiment tal-kura primarja diġà investa 12,000 euro fil-bereġ tal-Arb ta' Kerċem. L-istess dipartiment se jipprovdi pariri l-istess kunsilli lokali dwar il-possibiltajiet kif jistgħu jkabru is-servizzi, filwaqt li jipprovdu taħdidiet edukattivi b'xejn lir-residenti skont il-ħtiġijiet tal-popolazzjoni. Id-diskussjonijiet jinsabu għaddejjin ma' kunsilli lokali oħra biex bekk dan il-proċess isir estis f'lokalitajiet oħra.